Bħalissa għaddej proġett ta' tisbieħ fis-sala ewlenija taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Din is-sala rat avvenimenti kbar tal-partit fosthom il-Konferenzi Ġenerali tal-Partit Laburista. Dan investiment fis-sala qed isir waqt żewġ anniversarji importanti għall-Partit Laburista. Matul din is-sena qegħdin niċċelebraw il-100 sena tal-Partit Laburista mitwaqqif tiegħu, kif ukoll iktar kmieni din is-sena ċċelebrajna l-25 sena proprju taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Għal din l-okkażjoni, u anke mhux għal din l-okkażjoni, badna refurbishment fis-sala, fil-proprja hekk qegħdin fis-sala prinċipali, s-sala li tintuża għal diversi attivitajiet fost l-ikbar attività li konna hija l-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista. Apparti li tajna il-manutenzjoni li kien hemm bżonn, tajna wkoll il-libsa ġdida li tixraq lid-dar ta' kull wieħed waħda minnha. Manuel Rocco li huwa volontier fit-taqsima tal-armar fih dan il-Partit Laburista spjega magħna x-xogħol li sar f'din is-sala fosthom luħ u ħasil tas-suffetti, żemba sabiex tingħata dera ġdida lil ħitan kif ukoll inbidel id-dawl għal dak wieħed modern u li jniġġes inqas. Rocco li stinka ħafna għal Partit Laburista tul is-snin ħassu emozzjonat iwettaq l-aħħar xogħlijiet fuq din is-sala. Jien rajt il-bini jinbena, rajt l-ewwel sala, ħaddimt l-ewwel darba l-apparat ta' din is-sala. U mbagħad tibda tagħmel dawn l-affarijiet. L-emozzjoni timxi bik.